mbagħad għamilt il-junior college u għad ħanieħu dik. Complete naqas skola. Le, complete junior college, ġibt lej levels u għad mhux ħanidħol mal-ewwel l-università għad ma kellix ċewqa tajjeb, imma isu it-trend hemm kien qed attivament mur l-università. Għad ħanieħu il-break. Il-ġenituri ma kienux ma jafxuna xejn. Għax jiena meta ħana ma kienx ħafna flus. Sewa. Jifieri dik tgħinek ħafna. Taf kif onestament qed ngħidlek. Allura inti rid-dejja ma kienx ħafna flus għax konna ħafna nies qatt ma konna bil-ġuħ ta'. Imma ma nistax immur fuq miżra ngħidlu għandi bżonn computer ta'. Mela, ċempel. Ma konniex hekk, jekk rid computer ħadd loan u qatt tinħallsu bil-mod. U dejjem kont responsabbli tiegħi nnifsi jekk xtrajt l-ewwel karozza 550 euro $550 lira Renault Campus. Kont xtrajta bil-mod jiena, taf kif? So ma kellhomx inkwiet għax kienu jafu. Qatt ma kellkom inkwiet finanzjarju? U le, kmajdlek qatt ma konna bil-ġuħ. Imma tipo bħalma jiġri. Kienet inkwitak meta kont żgħir? Isma' illum jgħidu di tal-linja tal-povertà, mhux qed ngħidlek li konnek, imma inti meta jekk jinqalalek xi ħaġa tiġi problema. Ġipu jien naf telqitlek il-washing machine, illum x'tagħmel? Tixtri oħra, fakit. Imma meta biex tixtri il-washing machine tissib problema kisritlek dik tipo sakemm kollox għaddej plain sailing għaddejjin, imma konna nsibu diffikultà taf kif, imma xorta kellu l-bajt. Kontu konna 6 min nies. 8 tiħlu qed tifhem, mhux qed ngħidlek bombi u missieri. U dik inti tara xi ħaġa li ta' iktar motivazzjoni. Dik il-fire. Il-fire, ġifieri mhux jinbiż. U minn meta kont tfal illi kont iddeċidejt li jisma' jiena ħajkoll il-flus? Jiena kont tat li nixtieq ikun differenti. Tifhem? U qatt ma tipo mhux li tkun senjur. U hija mhux timpala li. Jiena dik dejjem li ma tinkwetax fuq il-flus. Eżatt. Jiena dak huwa il-baseline tiegħek li ma jkollokx anzjetà. Jien dejjem ngħid le dal-eżempju. Jekk taqa' u tkisser snienek. Issa. Affarijiet li jiġru. Irid ikolli biżejjed flus biex imur għand id-dentist u nsewwi snieni. Mela tlaqna.